L-istudenti Maltin kienu kapaċi jelbu l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija minkejja li t-tagħlim tradizzjonali kellu tibdil sinifikanti għal mod kif jingħata. Dan huwa evidenti mir-riżultati li nkisbu fl-aħħar eżamijiet tal-benchmark. Mawan News il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana saħqet li skont analiżi li sar juri li fi żmien fejn l-istudenti kienu affaċċjati b'tibdil ġabu riżultati ferm tajbin. Issa llum il-ġurnata dik il-pożizzjoni li kellna tejjibniha ħafna u tajna sa 12.6% meta inti il-benchmark huwa 10%. Din l-aħbar pożittiva segwi kisbiet oħra importanti li kellhom studenti Maltin. Dik l-istudenti tal-5 sena marru aħjar mill-medja tal-istudenti minn madwar id-dinja fis-suġġetti tal-matematika u xjenza f'testijiet internazzjonali. Intant il-Ministru Caruana spjegat ukoll kif wara li kienet ħarġet statistika dwar studenti li jitilqu mill-iskola qabel iż-żmien li ma' statistika kienet uriet lil Malta fl-aħħar post ġie notat illi l-mod li bih tinħadem l-istatistika ma kienx qed juri l-istampa reali. Fil-fatt wara diskussjonijiet li kienu saru biex isir l-aġġustament meħtieġ, Malta ħadet dak li verament jixraq ilha. Sakemm jibqa' student jew studenta li joħroġ mis-sistema edukattiva tagħna mingħajr kwalifiki jew mingħajr ħiliet ifisser li rridu ħafna naħdmu ħafna iktar biex nolqtu l-bżonnijiet u ħtiġijiet ta' kulħadd. Minkejja l-progress li qed isir fl-edukazzjoni permezz tal-ħidma u l-investimenti, il-Ministru Caruana saħqet li l-ħidma trid tkompli ssir biex taġġusta għaż-żminijiet filwaqt li ħadd ma jitħalla barra mis-sistema edukattiva. Għalhekk waħda mill-istrateġiji indirizza direttament il-problema tal-istudenti li jitilqu mill-iskola qabel iż-żmien. Kellna wkoll riżultati oħrajn fosthom għamilna analiżi tar-riżultati tal-benchmark għal dan l-aħħar snin kif ukoll għamilna analiżi tar-riżultati tal-core subjects tal-Year 11 fejn irriżulta li minkejja il-pandemija l-istudenti tagħna mhux biss żammew il-livell tal-li kellna upward trend, ġifieri li marru aħjar saħansitra minn qabel ma kellna il-pandemija.